Nemmen li kull politiku ir-rwol tiegħu huwa proprju mal-poplu u xogħolna huwa proprju li nkunu inservu lill-poplu tagħna. Irridu nkomplu naħdmu biex anke nġibu l-qudiem l-aġenda tal-Gvern, aġenda li hija waħda ambizzjuża, inkomplu naħdmu ħalli nkomplu nkabru il-middle class, inkomplu naħdmu ħalli nkomplu nġibu riżultati, tiġi għandna records dak li huwa x'għandu x'jaqsam bħala rata ta' qatt l-inqas waħda li qatt kien hawn, dak li għandu x'jaqsam bħala rata ta' nies jaħdmu, irridu nkomplu naħdmu ħalli ntejbu l-kondizzjoni ta' dawn in-nies. Ovvjament irridu nkomplu naħdmu propju anke fil-qasam edukattiv ħalli nkunu nistgħu bħala pajjiż noffru riżorsi umani, wara kollox hija l-iktar riżorsa importanti li għandna ġewwa pajjiżna, ħalli investituri potenzjali barranin ikunu kapaċi jiġu jinvestu ġewwa pajjiżna. Kif għad diġà ħidma ambizzjuża, però nilqagħha bidejja miftuħa, għal darb'oħra ngħid li jiena onorat illi l-poplu għoġbu jażilni u kif ġew ċirkustanzi ħankun qed inservi propju il-poplu fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. L-iktar ħaġa importanti huwa li wieħed propju jżomm saqajh mal-art u b'umiltà iservi l-poplu. Kif diġà għadlek għandi il-poplu l-qalba ħafna, fl-aħħar 3 snin li għaddew kull jum mod regolari bqajt niltaqa' man-nies jiġifieri u ma ħajbidel xejn minn naħa tiegħi jiġifieri jien l-istess persuna li kont dalgħodu għadni u nispera illi propju nkun nista' ngħid propju lin-nies li jkollhom bżonn parir jew ieħor.